Fl-ewwel 10 xhur tas-sena li għaddiet ingħataw madwar 20,000 multa fuq sewqa eċċessiv li nqabdu minn speed cameras imferxin ma' Malta kollha. Taħsbu li neħtieġu aktar speed cameras f'pajjiżna? L-speed cameras qed jitweħlu biex jonqos il-periklu fit-toroq jew biex isirqulek il-flus. X'inhu huma l-alternattivi li jista' jkun hemm flok il-speed cameras? Sfera, miż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ.